Mill-bidu tas-sena sal-aħħar ta' Ġunju, is-sezzjoni tal-infurzar marittimu tat-Transport Malta wettqet aktar minn 1000 spezzjoni fuq dgħajjes fil-bajjiet. Fl-istess perjodu nħarġu 129 twissija u 177 ċitazzjoni, filwaqt li aktar minn 7 mid-dgħajsa instabu konformi mal-liġijiet. Meta mqabbel mas-sena li għaddiet saru madwar 700 ispezzjoni aktar minn Transport Malta fuq il-baħar din is-sena. Dan ovvjament f'perjodu ta' pandemija globali u allura wieħed irid jikkunsidra illi l-iskola spiċċat qabel, allura ħafna familji għażlu li qattaw xi jiem fuq il-baħar u anke fi żmien meta l-ajruport u l-portijiet ta' Malta kienu magħluqin u allura filwaqt illi forsi da żmien sena ħafna familji kienu imorru għal tara barra minn ġdudna din id-darba ħafna għażlu li qattaw il-ġranet fuq il-baħar. Illum fl-eqqel ta' wissu f'ġurnata tipika sajfija ħriġna ma' Transport Malta u segwejna dawn l-ispezzjonijiet. Għalkemm in-numru ta' dgħajjes fuq il-baħar huwa ferm inqas mill-karozzi fit-toroq, ir-regoli għas-sewqan jgħoddu għall-opri tal-baħar daqskemm jgħoddu għall-vetturi fuq l-art. F'xemx taqli l-ankri f'jum tipiku sajfi, One News żar il-bajja ta' Blue Lagoon f'Kemuna mal-koordinatur mit-taqsima tal-infurzar marittimu Rudolf Muscat. B'inspezzjoni oħra spjegalna li din is-sena rew żieda sostanzjali fin-numru ta' dgħajjes fix-xhur ta' April u Mejju. Ikonna x-xogħol imma f'Ġunju jisplodi x-xogħol tas-sajf. Darba kien għadu xarej qabel, bdejna naraw ħafna dgħajjes nizlin fil-baħar u kellna wkoll problemi ġodda fejn dak li jkun kif nimmaġinaw li ġara. Issa mhux ħansifru, issa x'ħan nagħmlu, aqbad id-dgħajsa minn ġew garax tlaqna u ntqajna ma' ħafna dgħajjes li qas kellhom registration u ma kellhomx insurance. Is-Sur Muscat spjega li l-maġġoranza tal-ispezzjonijiet isiru għall rieda fejn jintalbu ċ-ċertifikat ta' reġistrazzjoni u l-polza tal-assigurazzjoni flimkien mal-liċenzja nawtika. Dejjem ħajkun hemm multa meta għandek il-reġistru skadut, meta inti ħriġt fuq il-baħar bid-dgħajsa mhux bir-registration kif suppost, dejjem ħajkun hemm multa. Jekk ma jkunx hemm polza ta' assikurazzjoni, neskortawk biex tidħol lura l-ewwel art viċin, ma nħallux dgħajsa għaddejja fil-baħar li ma jkollix polza ta' assikurazzjoni. L-uffiċjal ta' Transport Malta appella l-attenzjoni u fakkar li fatturi differenti bħal nuqqas ta' attenzjoni u negliġenza jew sewqan taħt l-influenza tax-xorb jew sustanzi oħrajn jistgħu jikkawżaw inċidenti serji. Nitolbu li jkun hemm prudenza fuq il-baħar u rispett għax mhux l-overspeeding biss, l-overspeeding qed taħloq periklu, imma li tiġi hawnhekk ġoldu laguna u daqs daw dgħajjes, kulħadd hija tal-kwiet forsi tisma' dik in-naqa music law, tiġik dik il-bowt waħda fejn tiftaħ l-speakers full on u taħseb li kulħadd qed jieħu pjaċir jisma' l-music li qed jisma' das-sinju. Għaldaqstant appella biex filwaqt li kulħadd isegwi l-liġijiet marittimi tinżamm il-prudenza biex kemm jista' jkun jum ta' divertiment jew xogħol fuq il-baħar ma jinbidilx f'disgrazzja.